F'diskors ta' aktar minn 30 minuta mimli attakki partiġjani, Roberta Bella njora totalment il-fatt li ministru li jinsab taħt it-tmexxija tiegħu sab wiċċu mċappas mal-faċċata ta' kull gazzetta lokali. Fiż-Żejtun il-mexxej Laburista Nessa jew konvenjentament naqas milli jsemmi l-aħħar skandlu illi sapruħu fih il-Partit Laburista u li fiċ-ċentru tiegħu hemm il-Ministru tal-Housing Rodrik Galdes. Dan minkejja illi l-poplu Malti Wawċi sab wiċċ Rodrik Galdes imċappas mal-faċċata ta' kull gazzetta f'Malta Għawdex. Minflok indirizza l-akbar problema li attwalment għandu Gvern Laburista fost ajat isteriku. Roberta Bella bħal predeċessur tiegħu iddikjara li pajjiżna huwa lejra tad-dinja. Li pajjiżna jsir dejjem aktar lejra tad-dinja. Kien saħansitra Super One illi xeħed storja fuq il-portil tiegħu li f'Malta ma hawnx problema ta' overpopulation u li tantu hekk illi skont is-Super One id-densità f'Malta hija normali meta kkumparata ma' żoni urbani fi bliet Ewropej fejn ikkumparaw iċ-ċokon ta' pajjiżna ma' bliet bħal Pariġi u anka Barcellona. Intant fid-diskors tiegħu Bella ftaħar illi hu l-ewwel Prim Ministru f'Malta li għandu l-inqas rata ta' qatt f'pajjiżna dan konvenjentament mingħajr ma semma lil dawk il-persuni li lanqas jaffordjaw saqaf fuq rashom u li sabu ruhom jgħixu barra. Roberta Bella konferma wkoll illi pajjiżna għadu f'excessive deficit procedure, l-istess deficit illi daħalna fih il-gvern tiegħu stess. Iżda surrealment fl-istess nifs ftaħar bl-ekonomija bombastika u li skontu hija l-aqwa ekonomija fl-Ewropa. Dan mingħajr ma semma l-fatt illi r-rata tal-għoli tal-ħajja f'pajjiżna hija ta' 2.7%, ċoe fermola mir-rata medja fl-Ewropa.